Illum raħal ġdid festa. Il-festa liturġika tal-patrun Kristu Re. Elu il-100 sena ta' din il-festa jum speċjali għaliex il-vara titolari ta' Kristu Re ġiet inkurunata bil-kuruna l-ġdida tal-fidda banjata fid-deb u ngastata batta ħaġar prezzjuż u dekorazzjonijiet tal-filigranu għall-inkurunazzjoni bażilika mimlija daqs bajda. L-lum huwa wkoll il-jum il-festa ta' Kristu Re, il-festa liturġika, kif għattajjeb inti hija l-100 sena mit-twaqqif tagħha. U aħna il-Pawlisti illum qed niċċelebru b'mod speċjali wara 3 tim ta' festi speċjali billi Monsignor Arċisqof inkuruna propju l-istatwa titolari li kienet regalata mis-Soċjetà De Paul 10 snin ilu kważi. U llum Monsignor Arċisqof inkuruna dik il-ħolma qed insejruha kienet ħolma u saret inkurunazzjoni llum. Is-sinifikat huwa aħna qed nippruvaw nagħtu sinjal ta' mħabba lejn Ġesu bil-mod li nistgħu bil-limitazzjonijiet tagħna ma' dak li għandna offrejniulu. Ir-rispons tal-Pawlisti. Tistgħu taraw, ġifieri minkejja t-teb, minkejja kollox, rispons mill-isbaħ li huma iħossu di ċelebrazzjoni parti minnhom. Imħabbitna f'Kuruna lik minn Sevilla l-Malta, it-tema tal-festa liturġika li bija ntlaħaq il-qofol bl-inkurunazzjoni tal-vara titolari. Kuruna li x-xogħol fuqha beda f'ħanut ta' Arġentir f'Sevilla f'Ispanja, ittieħdet ukoll fil-Bażilika Marjana fil-Katedral Notre Dame f'Pariġi u l-Vatikan fl-okkażjoni tas-sena tal-Ġublew tat-Tama. Kien il-Papa Pio XI li fl-1925 permezz tal-enċiklika Quas Primas waqqaf il-festa liturġika dedikata lil Kristu Re. Fraħal ġdid il-festa titolari ta' Kristu Re imbagħad tkun iċċelebrata fl-aħħar ħadd ta' Lulju.